Proset kbira mek il-band tagħna Milk Me Rolling kemm tiġobni din id-diska. Nixtieq nibda il-programm tagħna llum billi nirringrazzja minn qalbi lil iMedia, il-tim tal-produzzjoni li titellaw dan il-programm. Mhux faċli biex titella programm bħal dan iżda bl-għajnuna ta' iMedia u bl-għajnuna tagħkom u bil-kummenti sbieħ kollha li qed tibatulna vera qed nieħdu pjaċir nagħmlu dan il-programm. Infatti nixtieq ukoll naqra ftit mill-messaġġi li intom battulna fuq il-Facebook page personali tiegħi ta' Ben Kamil kif ukoll fuq il-Facebook page ta' 22. Hawnhekk għandi messaġġ minn Viktor Borġ tal-li proset Ben bajna narawk fuq TV nhar ta' tnejn l-ewwel fuq Stada Setta u issa fuq 22. Chiara Izzo għaltilna hello Ben Kamil, it's Chiara. I just wanted to say that I hope you're doing well with your success and I miss you like always. From your big fan Chiara. Hello Chiara. Dominic Cini għalilna my friend nixtieq ngħidlek prosa tal-programm 22, big well done. Joan li għaltilna prosa tal-programm u l-aħħar messaġġ ta' Amanda De Giorgio għaltilna sabiħ. Però naqa' kumment żgħir għaltilna. Naħseb kull ħaqqhom naqgħod drink il-mistednin. U hemmhekk ma' Amanda jiena naqbel u naraw kif nistgħu nagħmlu biex jiraqgħu x'hekk noffrulhom drink il-mistednin tagħna. Illum passoltu żewġ mistednin ġodda, żewġ mistednin differenti, żewġ ħbieb tiegħi. Illum magħna se jkollna kantanta artista bravissima li milux marret tirrepreżenta lil pajjiżna ġewwa għall-Eurovision Song Contest. U għalija għamlet biċċa xogħol verament ta' barra minn hawn. Tafu għal min qed nirreferi m'għandha bżonn l-ebda introduzzjoni qed nirreferi għal ħadd ħlief Claudia Faniello. Wara Claudia wkoll ħabiba oħra tiegħi li żgur ukoll m'għandha bżonn l-ebda introduzzjoni, personalità oħra li ħatieħdu pjaċir kbira. Jiena qed nibża li ħatu over u qed nibża ftit jiena. Sinjuri għalikom iktar tard nagħtaw ukoll ma' Paula. Grazie hemmhekk Jan, il-drummer aħna ħanifqu għal pawża qasira ta' riklami. Issa ibqgħu magħna għax tfadlilna ovvjament ħafna logħox nilagħbu, ħaniltaqgħu mal-mistednin, ħansirna fuqhom aktar, ħanitqu bid-daħ u ħanibqgħu nħobbu lil xulxin. Ibqgħu magħna. Mingħajr dubju ta' xejn waħda mill-aktar kantanti bravissimi li għandna bħalissa ġewwa pajjiżna għandha sex appeal tremenda jiena vera nifanzja żgur ma ninsabx waħdi u rrepreżentat lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest ġewwa Kiev din is-sena. Sinjuri, għalikom Claudia Faniello. Thank you. Da for the sake of the program, ġifieri il-kompliment jew. Taf li le għansi, għax għatlek futċek kemm il-darba kemm naħseb li għandek sex appeal u kemm inti sabiħa. U infatti, inkompli billi ngħidlek kemm inti sabiħa. Ma nafx qed tindunax imma John hemmhekk fil-background qed iddoq il-kanzunetta tiegħek Breathlessly għax kont rajt infatti il-video tiegħu fuq Facebook meta ta' l-verżjoni tiegħu. U minnix intqajna wkoll konna event flimkien u kellimtu wkoll għax għalli naħseb ma raftnix u mbagħad spjegali minnu. Xi ħaġa sabiħa li tara talent daqshekk żgħir għax għadu vera żgħir u vera bravu. Proset, John Jiġu inspirati minn artisti oħra. Proset. Kif kienet, Claudia, l-esperjenza għalik fil-Eurovision? Tal-ġen, vera ħadd pjaċir. Ma ħsibtix ħatkun daqshekk sabiħa. Sibta ħatkun forsi iżjed stressanti fuqi. Però wkoll nemmen li l-età tagħmel differenza u l-esperjenza wkoll. Għaliex jaf kieku tlajt qabel ma kontx naf neħħendilha hekk. Għaliex inti hemmhekk tkun preparata li tidher il-ħin kollu. Aħna peress li żgħar kull promotion ma tistax tgħid li anke jekk ikollok nasibla ġifieri u ma jkollokx abtit nies. We cannot afford ġifieri għall-pajjiż tagħna. Għax din naħseb li ma jifhmux in-nies forsi li ma jarawx in-nies li minx inti tmur hemmhekk u kantajt darba darbtejn. Inti you're on the go for the whole time li qiegħda hemmhekk. Eżatt, interviews. Il-ħin kollu pereżempju ġieli ingħalaqt ġo kamra jien nagħmel xi 3 sigħat ngħid. Għax hemmhekk kien hemm fuq 1000 press ġifieri persuni. Huma jibbukjaw li jagħmlu intervisti miegħek u ovvjament aħna kif ħadd ma jgħid le kważi ma ċertu pajjiżi jaffordjaw li jgħidu le. Aħna le, u allura kienu jalquni ġo kamra żgħira. Umpalla u ġejt isni recording ġifieri għax ħafna mill-mistoqsijiet ikunu ovvjament l-istess. Però ġifieri esperjenza dik ikun saqsin tarġax tagħmelha.
Ek, namela f'ħakka tajn. Fil-fatt dejta, li meta kont hemmhekk stess, kont għadkom fil-green room, u dak Eżatt, il-istess wara inti r-riżultat. wara r-riżultat inti mu jak nifsek ħad deċiżjoni li jiena. Lilhom qed mhux Għattilhom ukoll. nifsi, mela, lilhom qedtilhom. Wara r-riżultat ovvjament kien diżappuntanti għax aħna xtaqna li għaddejna, imma jiena nemmen li l-importanti li ġejt lura d-dar, rajt il-performance u għed tisma' ma stajt nagħmel xejn iżjed minn hekk. Jiena għalija kien disappuntanti mhux għax xtaqna ngħaddu biss, jiena għalija kien disappuntanti għax ħassita li kellna ngħaddu. Għax li kieku ma kellniex u m'għaddejniex xorta tkun disappuntat imma tajt m'hemmx tagħmel ma ħaqniex. Imma jiena vera ħassejt, u mhux għax wiċċek għatta kemm il-darba ma nies oħra li vera kien ħaqek tgħaddi, kont għamilt performance verament brillanti. Għal-qalbi kont kalma u naħseb bekk ħarġet performance tajba wkoll. Imma kif wara r-riżultat apparti d-diżappunt ovvjament qedtilhom id-delegazzjoni li kienu miegħi u l-oħrajn preżenti, qedtilhom jiġifieri mmur lura d-dar u nħalli naqra żmien u żgur nerġa' nidħol għalih. Għaliex għall-artist Malti tħobbu ma tħobbux il-Eurovision tmaqdux. Tajjeb, għejd li inti fejn ħatmur aħna l-Maltin minn gżira ġebla f'nofs ta' dinja ġo show daqshekk kbir, daqshekk professjonali u ħajarawk 300 million people u b'dawk il-press u b'dawk l-opportunitajiet kollha fejn. Jiġifieri ġieli l-aħjar tieqaf tpalla kontra l-Eurovision u jekk inti kapaċi tidħol għalih. U ħafna kapaċità u Malta, u ħafna songwriters tajbin, għandna band hawnhekk preżenti jiġifieri nafhom tajbin ukoll, why not? Jiena nixtieq li għal kull kantant u kull band, whatever. Kollhom dik l-esperjenza fejn jista' morru hemmhekk u jipperformjaw din dawk in-nies kollha. Eżatt, nixtieq vera l-kull. Claudia, jiena għandi daqsxejn tal-lop illum preparati għalik. U nixtieq nibdew infatti bil-ewwel logħba tagħna llum. L-ewwel logħba li għandi llum pjanat għalik jisimha X'inti tajt. Okay. Mela, l-ewwel se nitolbok tilbes dawn il-headphones, inti meta tilbes il-headphones se nagħmellek mużika tajjed ħafna ġew widnik biex inti ma tkunx tista' tisma' dak li qed ngħid. Alright, hemmhekk mela skużani ħaniġġebbed ftit hekk. Mela, għad ma tfajċ il-mużika, suppost qed tismani bħalissa. Tismani. Jiena ħanajt sentenza jew kelma u inti titgħidli jiena Bil-mod, taġġiex. Diġà ma tantx qed tifhimni, għadni ma tfajċ il-mużika, mela. Tkellem bil-Malti u għawġi kollha. Sellem lil-Maltin u għawġin kollha. All right. Diffiċli. Preċett. Plat ċat! Platti ċatti! Platti ċatti! Platti fondi! Platti ċatti, platti fondi! Oħra di! Platti ċatti, platti fondi! Fej wasalna! Platti ċatti, platti fondi, intu, toħs konfondi, intu jien, intu liħor, intu koll. Ejja, int flogi. Intu tikol, tikkonfondi.
All right. Mela, dil-konċentrazzjoni wis, Bend. Blend. Black. Plat. Black. Planet of the Apes! Mela għanna ċansa liħor, għanna ċansu kol għanna ċansa liħor, mela għanna raw daqxej. Illallu. Gravi. Il-mara ta' Belzebuġa. Il-mara. Il-mara. Il-bara. Qed nisma l-mużika tagħha minn hawnhekk jiena. Il-bajja ta' Belzebuġa. Yes! Kabilta. Tal-aħħar, ċansa l-aħħar waħda mela, tal-aħħar. Għara. Kammu għenu. Sejna badna ritmu. Tuavic? Le. Uwejja. Sibtisa. Jukovic, le. Uff, ma nafx. U mux għattoġobni d-diska. Konċentra. You go. You go. Fej, you go, fej. You go. Mela. You tajba. Imma l-kelma tkompli. Yourself, le. Jukovic, le. Jukovic, Jukovicini. Nisaw intu ila di, mela ħanejnek ftit. Eurovision! Dażek, għaxed nimmaġina. Tista' tneħħi il-headphones. Mami, jafka majjad biex nitkellem. Di tkun kontest, imorru l-artisti Maltin, li kollha fil-pajjiż, nibatuhom għal-kontest Eurovision. Suppost! L-iktar waħda naqdar itwaraj. Nispjegalek iktar kif taħdem din Eurovision għax forsi inti. Forsi nitħajja nidħol għalik. Forsi tħajja xi darba nipprova. U għej, ma mux ħazin. Ma nix ħażin. Iktar platti ċatti platti fondi intu tikol tikkonfondi. It's tough. Ejba, pero għandek paċenzja u għattinħares li ħalqek, eżatt ġifiri. Ma nix ħażin. Le. Mużika dettati għawek. Mela, ħalmorru għal-pawza qasira ta' reklami qabel se nisimgħu il-band ta' Milk Me wara ftit reklami ibqgħu magħna. Try your best, but you don't succeed. When you get what you want, not what you need. When you feel so tired, you can't sleep. Stuck in reverse. Lights will guide
Nilqawkom lura l-programm tagħna 2-2 u llum għandna l-onur li għandna magħna lil Claudia Faniello. Claudia, tu pjaċir? ħafna. Għamilna suċċess l-logħba tagħna. Vera, diġà stajtni tajba jiena llum. Fil-fatt dejt It's my ninkieta day. għax il-lista bdiet tispiċċali għatara ma mhux nagħmluhom kollha ma jkollix iktar male, mbagħad fl-aħħar weħilna ftit dik tal-Eurovision, missa fimċini l-Eurovision. Iva, għandi Spjegajt lejk. Mela, il-logħba li miss jisimha Kieku kellek. Qabel ma nibdew il-logħba irrid insaqsik ħafna irġiel hemm barra qed jisaqsu l-istess mistoqsija. Inti għarrusa jew le? Iva. Għandek boyfriend ġifieri. Iva. Li jismu Stefano. Stefano, nsellmulu minn hawnhekk lil Stefano. Għadkom honeymoon period u xek għax ilkom flimkien issa. Ħanalqu sena. Dita honeymoon period, vera. Naħseb kieku tistaqsini, forsi mhux the one and only wish, imma kieku kellek one wish. Ngħidlek li nipprova nżomm dak il-honeymoon period għal dejjem tgħid li jew proset kemm int bravu, imma kemm xi ħaġa sabiħa, jekk irnex meta nara pereżempju koppja xjuħ, iżommu jitfit fuq jimxu fuq il-front jew Ħafna. just even laughing together. X'jiġri u għalfejn forsi mhux dejjem jirnexxilna nżommu dik il-honeymoon period. Fimni llum il-ġurnata naħseb diffiċli żomm relazzjoni ġenerali. Aħseb huwa żomm għal dak il-perjodu kollu. Ma naf, you don't ask me. Issa ma nistax insaqsi lilek għax inti għadek honeymoon period, forsi inti jirnexxielek kompli b'dan il-honeymoon period Jalla. u żomma għal dejjem, ta' dejjem. Mela, ħanitlob permess mill-boyfriend tiegħek Stefano biex nilagħbu din il-logħba, jekk jogħġbok Stefano ħfir nilagħbu din il-logħba. U hawnhekk jiena se norik set ta' ritratti ta' personalitajiet Maltin u inti titgħidli li kieku kellek. Alright. Li kieku kellek. Li kieku jkolli. Kollek ikollok kellek kellek. Lil minn daw tażel. Ftemna? Narak ħadd il-pożizzjoni. Mela, l-ewwel ritratt li għandna hawnhekk huwa ta' modell li jismu David Kamenzuli, modell li tajjeb li ngħidilkom il-tfajli tembora sejħdu pjaċir għax ritorna lura l-pajjiżna, imma skużawni għadu kif iżżewweġ ukoll, ġifieri good news and bad news. Mela, David Kamenzuli u t-tieni ritratt huwa ta' Davide Tucci. Għanna David u David u żewġ irġiel gustużi immens, għamilti jek naħ diffiċli mill-ewwel. Vera diffiċli għamilti. Sfortunatament m'hemmx option ta' buy one get one free, trid tażel bej David jew Davide. Davide, għax għandu discendenza Taljana. Taljana, mela David, skużani, ħajkolna nwaqqawk mill-ewwel u mmorru għal Davide. Li miss bej Davide u Alfi Fabri. Wej Alfi, hello Alfi. Alfi, għax jħobb il-music. Alfi, inti rnexxielek tamela sissa fl-ewwel post għal ma' Claudia Faniello. Davide, skużani, aħna provajna minn kollox iżda Alfi irnexxielu jisraq għal Claudia. Moment kbira ta' tensjoni għal Claudia. Bej Alfi u Joseph Calleja. Joseph Calleja. Għalli kantali b'dik il-vuċi kbira li għandu. Il-mużika jista' tagħmilek ħafna differenza lilek, parti importanti għalik. Bil-forsu, il-partner tiegħek irid jkun jissapportjak u jħobb għalmenu dak li tagħmel inti, hux? Sir Joseph Calleja, qiegħed hemm. Bej Joseph Calleja u Kid Amikoli. Ħanini Kid! Imma nibża li tuħu għali Alexia. Jekk tażlu jekk ma tażlux. Jekk nażlu. Jiena sabik tajtu għali jekk ma tażlux. Le, Kid, sifirt miegħu vera ħanini Kid. Dik il-ħarsa ta' Joseph bej il-ħanini ta' Kid. Kid. U ismani miskin il-Kid, stajna zilni l ritratt da' xej aħjar. Kid ġimijaj fil-promotor. Kid ġimijaj Izrael fil-promotor ta' li għamilt. U kelli opportunità nsir nafu aħjar. Lilna Alexia li nafa ħafna. Pero Kid le, ħanini ħafna, vera. Tantu ħanini li ħallini nibda l-loba li labu għawek jisima Froġa u n-nexi nifqa bajda fuq rasi, rajtatna. U l-lum se nerġaw nilabu dik il-loba, ġivri nibqaw ma nasa l-axħar, għax flimkien ma Pawla fl-axħar se nerġaw nilabu dik il-loba Froġa. Ma nafx għalfej, ma miex ta' Fadal iżjed. Zgur li fadal. Għednu pjaċi. Mela. Alexia suppost kontenta palissa xen tiħazil il-Keith. Mela, li jmiss għanna Keith Temikoli, jew Lawrence Gray. Jekk Alexia ħatoqtonni,
Maronja, titfinni! Titfinni, Titfinni, Maronja! Maronja, għek li diġi il-mara ta' Lawrence, għek għandek ġifiri tara, ġifiri, bejn nisa jisek il-settazes. Ejma! Importanti li n-nisa jibqaw mawdi. Importanti. Mela l-inqas mort la t-sawwa ġifiri. Mela, ejja. Mela, Bej Keith ħanażel. Domicoli u Lawrence Gray. Ħanażel lil Lawrence. Għanajdlek jek mandek xej mara stabli, ġifiri, ma kull Mux loba, dijet nilabu. Mela għanna l-Lawrence in first place għawek, Mario naħseb tkun kontenta nispera li ma nixrix b'ximot tidħol fl-studio stana twaqqaf il-xogħol. Ma nafx kemm kontenta Maronja ta' Ma kontenta li xli, għazilt il-raġel tagħha. Mela, bej Lawrence Gray u ever so cute Gianluca Bezzina. Hello Gianluca. Qed tagħmilhom li diffiċli, eh? Għanna għek nexilx nżommu l-istess raġel għal-iktar mill-sekondi. Le, ma... Jina peress li għandi 29, issa I choose wisely. Tajd l-qalbi. Le, il-Gianluca, xtebri kollok tabib viċin. Gianluca. U Erġajna biddilla il-raġel Tabib tagħna għal jkanta darbohra. jizzi. Tajjeb sejri. Mela tal-axħar. Ejja, forsi niżżewweġ wara dik. Bej, it-tabib Gianluca Bezzina li inti għattajab li tkun viċin tiegħu. Ma nafx għalli ma raġunijiet għandek bżonn tabib viċin tiegħek. Jew, Mix, ma tafx. ma tafx. Rowan Muscat. Waj ma Rowan ħabib tiegħi. Għalek għamil għek diffiċli. Rowan, u. ħaterġa tbiddel. All right, u għek għanna dorna l-ġil kolla ta' Malta, iżda fl-axħar irnexxilna nsibu il-persuna li kieku kella Claudia lil min kienet tażel. Lil-Rowan, ġifiri. Rowan. Interessant, kieku bdejna bil-kontra, kieku bdejna b'Rowan u spiċċajna b'David, kif kienet kien Konna nispiċċaw tajja fuq xorta. Prożet, grazzi ħafna Claudia tal-li komplejt maħna, grazzi l-Stefano kol tal-li tana permess l-labu din il-loba. Aħna nifqu issa. Jien ħammur id-darmi għaw, ġifiri ma nafx. Sorry, skużani Stefano, aħfirli. Aħna nifqu għal-pawza sira ta' reklama, ħan nisimaw lil-Milk Me u wara sen il-taqaw ma' Paula sen labu iktar lob flimkien u fl-axħar tinsewx dik il-loba spettakolari tagħna tal-froġa. Għalikom Milk Me. Nilqawkom lura l-programm tagħna 2-2 u wasal il-moment issa biex niltaqgħu mal-personalità li jmiss. Din il-persuna hija ħabiba kbira tiegħi wkoll. Kull darba li niltaqa' magħha ma niqafx nitħaq, nu ħafna u ħafna agost. Rebħet Licorice fis-sena 2015 għalikom, sinjuri, ħadd li Paula! Għanibda nitħaq mill-ewwel. Meta nara, sinjal tajjeb, mela. Claudia, Paula, Claudia, ovvjament. Thanks għal dal-programm intqajna live. Eżatt. Qatt ma konna ntqajna. Dejjem ġol kaxxa rajna l-xuxin. Eżatt. Ġo television. 2-2, naqdu n-nies. Ekku, vera. Slogan ġdida. Eżatt. Mela, Għajdila. qed inħoss eċitazzjoni kbira. Ġirat nara li ħatibda tgħidli xi affarijiet kummenti li Jina ħanoqgħod kwieta.
eċitazzjoni, il-kelma sara ħraba b'xi. Eċitazzjoni għas teżisti. Għalek, Għawadnix. Għalli fakkajni. Mela, l-loba li mis li għanna li komi għata il-mużika, inti Claudio għek għandek ftita. Għandna għabre, Minti vera tajba f'dil-lob. Nafa. Xisima l-kanzunet. Milli jedna mem xej. Mela, l-loba li għafu għal-telestaturi ta' Spiritu pront. Jinħaħalikom, dawtej mux ħalli Mela, Zawġ nisa. Zawġ nisa. Għanisimaw kanzunetta, met intom tafu il-kanzunetta, doqqu l-buzzers u jekk intom tafu il-taqtawa b'mod korrett kolkom punt, jekk ma taqtawiex, naqsu l-komplu punt u l-persona l-oħra jkollha ċans taqta mingħajr ma titlef punt. Niktabhom lok daw għax. Le. Attenda Mela, break, Claudia. ħanu faslu għax laħħa darba li kellna l-Mario għek fil-program beda jitċitja u beda jara l-klim. L-ewwel kanzunetta. Feeling my way through the darkness. Paola. Wake me up. Proset, all right. Sibtek, di ħaqqa xie drum roll xaħġa, di kena record breaker għawek. Let's go. Di ta' xamlet, di għamlet da sej reverse psychology maħna, li għaltina li ma taf xej. Mux hekk, eżatt. Brava. Reverse ix? Technology. Xarli? Eċitazzjoni. Psychology, mux technology. Reverse technology, tlaqna. Għazbis majta jena. Majta jena. La, xini. Ikkonċentrata, Waka. Ta? No, ħattu l-punt. Nixibinna bħalissa. Shakira. Yeah! Cause this is Africa. Tamina, waka waka, tamina, Ma tantx majta Francesca. Zaqqatu, zaqqatu. Di kienet il-kanzunetta li di li nara fil-World Cup jew fil-Euro xifti snin. World Cup. Ngħidlek għax Inti tħobb il-futbol, Flaw? il-World Cup biss inħobbi. Għalfej. Għax hemmhekk nidħol fiha. Imma l-prima segwejx. Ma minn iż-żob? Ma l-Italja hu. U inti? X'ma l-Italja? Ma kienet għaf Claudia. Ifim. Naddu għal-kanzunetta li jmiss. Saturday morning, jumped out of bed, put on my best suit, got in my car, raced like a jet, all the way to you. Knocked on your door with heart in my head. Għani prova. Isma minni t-provax għax bil-majnas ġeja inti. Ma tistax titina ħin, jekk hux twila jew qasira. Għaxan didu choices. Għet il-ħosti li meta jċempluna biex jirpu xie regali, bdu jgħajnu tistattini xie għajnuna, U beni. għajja, Mela, ħanti għajnuna. Fi aktar minn kelma waħda. Le, kelma wahda. Cruel. Le, tajli Le, xie. nafa, lex? Isma, għandi xurtiet nara li. Cruel. Mux cruel. Mhux cruel. Rude. Użdi. Għax ma konċetta. Lallu, kif ġitek daqqa wahda? Għax ma li għalet, kienet għet id-doqli. U cruel u ruda. Ma stajċ naqbada sew. Kelli l-ewel nota klifta. Fimt? Umbat. U minn cruel ħat rud. Xin għalita tum ek. Kif figura. Ma u kontra kantanta, kemm id-rosni tajba. Din reverse technology għat taħdem ta' Immis vera. ma mux Jien ma nafx xini, ma naħseb li tajba. Il-kanzunetta li jmiss di vera ta' ġobni. Fast, Klaw, fast. Tajdlix, Klaw, jek ma nkunx tabdi. Nafa, l-ukkol. Le, Claudia. Min jafalo għali għajda. Get lucky. Get lucky. Where you get lucky? Nafa, Get lucky. Where you Get lucky, get lucky, get lucky. Pon Ma, sejtini ċans. Get up to get lucky. Dalet fija, Claudia. Na min Lucky li tajta. Tajjeb, score 3-1 fil-luxek, 3-1, mela. Claudia was finally lucky. Girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin',
myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Fakkarni fil-logħba ta' Inter Milan hemm kont. Jew Milan Liverpool. L-Inter Milan ukoll hemm kont issa l-ewwel logħba taħt iċ-Ċiniżi. Kan sa tal-jmiss? I think about her and she knows it. I wanna let it take control. Cause every time that she gets so scared, she pulls me in enough to keep me guessing. Ta' Shawn Mendes. 3, 2, Għanna 12. Għala, Shawn Mendes għandu 12. U ma nafx, ma li għandu 12. Dawk il-konserti. Ta' teenagers, Aħna jien qiegħda fit-teen ġajt. Inti għadek le. Jien qiegħda fit-teen ġajt. Xalaq 30. Teġa sir teenager, dik biex tkun tajba. Skużawni. No kont ix jisimha fakkar. There's nothing holding me back. There's nothing holding me back. Mela, Tisfina bil-maduma waħda, ma nisfina. And I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till Loving you? Aha. Aha. Le. Jista' jkolli ċansjon. Jista. Le, għalita u kelli. Għalita u kelli. ċeti, ma Ejja, għatabli. Le, ma leċej, ma leċej. Thinking out loud. Baby, just the touch of a hand. Paola, please. Għara Għax jiena tisfint fija, fint. Sena għan isnu. Every single day. I just wanna tell you I am. So honey now. Mela, jada, xej għanna ċans għall-axħar ftit kanzunetti, għanna l-axħar ċans, l-axħar wahda, l-axħar wahda, l-axħar wahda. L-axħar wahda, mela, Liverpool ġabu d-draw, mela Milan 3, Liverpool 3. Take it. Kien il-kanzunetti. Baby, Situ every għedi, place situ I għedi. go reminds me of. Situ għal-Pawla, għal-Claudia. Think of me, what we used to be. Maroon 5. 3. Ma nistaw nabżuwa per nafu. Ma nafu ix. Kanzunet oħra, li jmiss, X'isima, tilom. fakkarni. Disima Don't Wanna Know. Black. Almenu wahda. Ma l-Pawla għet nitħassar, għanna l-axħar kanzunetta għek, ejja, tilna. Do we need somebody just to feel like we're alright? Is the only reason you're holding me tonight? 'Cause we're scared to be lonely. Samaw il-klim. Scared to be lonely. Claudia! Istok il-refrain, bil-fors. Et nibżaf minn Pawla l-interfam. Bil-fors, in your face. U in my face. Jena ħalikom bil-kwita x'daw it-nejf daqqa wahda. Ifimni biex xira. Kantanta u Għaja tatli kedda. Sewa, Kbira buka tatli ħatantu kedda. misteru tijew. Tijew għadni ma nafxinu. Imma ta' dik il-misteru huwa. Pawla wara loba fadlina loba oħra. U ħatilabu fl-imkien. Ħalikom bil-kurs da, pawza qasir ta' reklami, ibqa' magħna. U għekku jenet nimu ħafna pjaċir ma daw il-mistednin tana l-lum l-isperat tu pjaċir intom uħol. ħafna. L-ismi, għatta pajs intom pjaċir, xieġi? Mela, għalloba li mis jena se jkolli nistiden li xaħta u għek maħna. U l-idea hija din li jintom waqt dawn il-programmi jtabatulna ħafna messaġġi u għetnitu pjaċir bil-messaġġi li jintom jtabatulna. Inħedġuġkom biex tibatu iktar messaġġi u infatti jek tamlu bħal dan il-mistiden li għana maħna l-lum tibatu il-messaġġ fuq il-Facebook page tana ta' Ben Kamiljo inkella ta' 2 tistaw tkunu intom ukoll hawnhekk magħna tkunu parti mill-lob u tilabu il-lob magħna. Għalhekk nixtieq nisiden magħna guest tal-programm tagħna llum li ħalla kumment fuq il-Facebook page tagħna huwa ħabbi kbir tiegħi mhux biss iżda huwa kuġin tiegħi ukoll
Sinjuri għalikom Greg Ġera! Grazzi Greg tal-li ġej. tal-istedina. Greg Claudia, Claudia Hi, Greg, Kitty. Greg Paula, Paula Greg. Tamilx ħafna ħbib magħhom daw għax aħna bħalissa. Iżda daw din fortizza kuġini. Issa ngħidu li ġew aħwa. Ekku. Jiena fatti mhux. Dem mis-saħħa. Illum kien hemm ftit ta' preferenzi għażilt il-kuġinu illum daqsxejn ta' ħsieb għax il-logħba li mis aħna nlabu ħafna fil-weekends ma' sħabna u għandna ċertu X'inti profi, ja? Niddienu żal, ma rridx nkun preżuntus. Hemm ċans lejlek, nitilfu sanna Se nagħmlu effett ikbar. ħafna pressure. Il-logħba hija sempliċi hawnhekk għandna buzzer, il-buzzer se jibda għand Greg, ma li ngħidlu go il-buzzer se jibda, Greg se jażel karta minn hawnhekk ħa jispjega lili x'hemm miktub fuq il-karta. Ma jistax jirrexta, titkellem biss tista'. Ma li tlesti tagħti il-buzzer lil Claudia, inti tagħmel l-istess, nibqgħu ndawru l-buzzer sakemm jiskadi il-ħin iddoq il-buzzer finali u naraw għand min tispiċċa t-timer. Għand min tispiċċa t-timer jitlef. Safili sekonda. Għax issa dwok klikjali. Klikjali. Sewa. Insinti mux biċċa waħda wa ta' fuq. Sewa, dimma ġiħx poħna qabel. Nalla X'qed tinsinwa? X'qed insinwa? Nitkellmu wara, ma tiġa tfajt butta. Naraw. Ġotti għattetta fuq. Le, jiena ma nafx fuq il-karti. Ne, mux fuq il-karti, ma on u off. Fidejna, mux Ma fidejna. nafx. Mela li dak il-buzzer għandu ħnijiet differenti ma nkunx naf. Jinġur din xieħta. Il-ħin tagħna jibda minn issa. Ma, biex tħallas in-nies, mhux flus. Card, Le. check. Nizzel dana, intiħu dana. Computer, fux. Senna, Jekk il-kelma computer inti tlift biex konta. Il-witch. Il-witch computer. Monitor. Imma, le, ma the actual thing, sajatlu. PC. Le, ma fejn ikollok il-folders, sajatlu dak. Mhux il-wiċċ matta. Il-folders fejn ikunu? For the screen. Imma sajtunu. Desktop. Iva. Il-lallu. Kantaw daw 1, 2, 3, 4. 5. U l-ewwel waħda xi dik disk band famużi. Maroon 5. Yes. Da ti xorbu. Ilma. Lele, kont namlu jien filod. Full ħin tiegħek taġġel Le, kont xejn. namlu jien filod. Le, namlu jien filod issa għadu jisir ma mux. Għandu għalija. Espresso ja ħasra ma kjata kien. Ma senna. Għandu għalija. Għal-tlali, zommu biex nitlali. Jien għandi kursita kbira, mela deħan damlu għan taħt. Aj. Ejja ngħidu qatat espresso għax għalhemm U bat kont. makjato kod nitla. Makjato kod namilna jetteġ, makjato. Mela Greg, nħallu lilhom jazlu jekk jibdew xi jew le għax qed nara. Jista. Mela deġi rridit tlifna wahda, pat l-nizziet. Ekku, qegħdin 1-0 għalina palissa. Tajjeb, mela. U għed direttur. dak kien Claudia, tibda inti, nibda jiena. Jiena nibda. Tibda inti. Mela, il-ħin tagħna jibda minn issa. Beda. L-Italja. Hemm post fejn hemm ħafna lagi, jaw, ħafna rivers jisom. Mana, mal-art. Flok toro għandhom. Venezia! Eżatt. Jenna kont senejt, deċitament. Illallu, daw som cartoon characters żgħar għandhom shell fuq darhom, snails. Jilbsu dawk il-bands fuq moħħhom jiġġieldu. Turtles. Iva x'inhu għat Ninja Turtles. Proset. Daw faċ. Dat tużaxħa biex tuqgħod tieħu rizzatti jekk inti Selfie stick? proset. Da. Insett. It-tfila! Fly, butterfly, Zajra. mosquito. Mux innannu. Mux il-nannu nanna. Nanna kola. Ara, jissajt maħħa fuqa. Għax issa maġġel issara. Mux il-belt, mux il-belt. Il-Furjana. Kasima. Objection. Il-katedral tal-Imdin. Kif konna ħanaslu. Kif konna ħanaslu. Għaski kwetta l-istintku tal-imdina. Ma va. L-istintku tal-imdina għaskin jgħata. Le. Għanna ċansa liħor, you know.
Id-decide. ħanamela jimma Biex namlu aktar interessanti, l-axħar round jiswa żewġ punti. Ġifieri, jew jew tkaxkira. Mela. Fejna ħanati l-onur lilek. Il-ħin tagħna jibda minn issa. Għanod nħares. Din il-diska. Jaħwina, din fħanek da. Lej, uġi, dak li għadu dawk li ikun hemm loba. Give me an A, give me a B. Yes. Tilu, għax tibqa' għandek di. Kanzunetta, ċinis li performara, wapna. Gangnam Style. Ma nistax. Kif taqbes imma bl-Ingliż? Jump. Imma ħafna. Ħafna jumping. Jumping jacks. Namlu translation issa, dik ma tistax tagħmel laqas mantiku. Illa da attur vera bravo mhux Denzel Washington. Brad Pitt, Will Smith. Ma toħroġ mill-ħabs, l-ewwel tkun I am now Free. Morgan Freeman. Yes! Du minnu, astaf minnu jien. ħafna koluri! Intużat ħafna! Imma bil-arti, bil-mati. Band. Milk Me! Maroon five. Pistol, xinu? Gun! In your face! Guns N' Roses. Imma dik kienet kbira. Aqbes bil-Malti. Imma preċitament. Inti ma bdejt jerek free. Mhux free, ġestikolar ma Jek ikun xini da minnu. biex Morgan tifspiega Freeman. Dak minnu. Kien ngħidlek għandu ummu missieru. Raġel. Jek ngħidli x'jagħmel ngħidlek ma nafx naf li hu raġel. Astaf Imnanna minnu ma jien. ġiġ dik mela. Astaf minnu veru, astaf minnu. Inta x'jagħmel? Attur kbir. Attur kbir. Daqsek Jien naf attur kbir, jgħid bdejja. Jagħmel ħafna jumping. Mela, grazzi tal-li labtu din-logħba magħna, grazzi lilek Greg tal-li ġejt hawnhekk. Fil-verità rbaħna ma ngħidu li ġejna drox fl-aħħar kien. Le. Ġejna tutu. Jek tagħmlu decide nagħmluha. Ikolla nerġa' nġibuk għal-re-challenge. Istra. Daqsek ma nistgħux nagħmlu Taqbes bil-Malti. Immorru għal-pawza sija tal-reklami Claudia, grazzi għabla telefon magħna hawnhekk, bewżna b'uwa. Telefon magħna, aħna ħanibqgħu hawnhekk u aktar lob flimkien mal-ħabiba tagħna Pawla bqgħu magħna. They said that I scorned Michelle by the white gold. There's some them good girls, straight masterpiece. Starling, wildin', living it up in a city. Got Chuck's on with Saint Laurent, gonna kiss myself so pretty. Too hot, hot damn, for the police and the fireman. Too hot damn, make a dragon want retirement. Too hot damn, say my name, know who I am. Too hot damn, my bed bow there, honey, break it down. Girl, say it, hallelujah. Girl, say it, hallelujah. Girl, say it, hallelujah. Zap down, funk, come give it to ya. Zap down, funk, come give it to ya. Zap down, funk, come give it to ya. Side nine, we're in a spot. Don't believe me, just watch. Woo! Ha! Don't believe me, just watch. Ha! Don't believe me, just watch. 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 Hey! Proset, kbira, ħafna mek il-band tagħna Milk Me, grazzi Marija. Marija, kif intillum kollha sew? Paula, thank you, Kalli bżonnok illum. Ek ngħidilejna wkoll, kull darba li nara tferraħni iktar. Jiena flip indaħala backing vocalist magħna. Inti xtieq fotum? Jo cheerleader. Jew Cheerleader niġi. kif tkun cheerleader kif jagħmlu? Imma Marja jgħid il-verità, għax qed niddiskutu waqt il-reklami min rebaħ, xi sa kienet xejn. Isma' ħankun naqra bajjiż ta' xina mara. Le, huwa l-verità. Però verità naħseb vera, għandha raġun. Naħseb ġejtu żro.
Kiku jkolli nagħti punti għal min ġifieri. Kien l-iktar entertaining. Yes, she made my day, eh? Nara dubju ta' xejn. Ha, ġifieri naħseb għalija jirrebbiħa. Thank you, Marija. Grazzi Marja, ma l-istaj saqsi l-irġiel, l-istaj l-irġiel li jena rbaħtu kolla sejrin Grazzi Jan, grazzi John, thank you very much Francesco as well. Mela, grazzi ħafna lilek Paola tal-li konta għek maħna u tal-li fadallek ftit iktar lobx tilab maħna. Xaġa interessanti li ma konċ naf fuqek u sirt naf milux li inti pala persuna, għana ħana ġan nirrifejzja, naf li inti nervuża pala persuna. Ħafna. Imma ma konċ naf li mbagħad dilettanta tal-crafts, arts and crafts, kif? Jien tifla nervuża ħafna u żejjed minn dak it-tif illi anke xi ħadd ċarum dendel fuq wiċċu nkun imur niġbollu ġaru għala kemm jien nervuża. Imma mbagħad inkun din oħra meta nibda nagħmel ix-xogħol tal-idejn. Ma nagħmilx affarijiet ta' barra minn hawn ta'. Eżempju. Kisiet, Le, ta' ma nagħmilx crafts li xkien ħatarhom tgħid il-laħwa di kemm tajba. Imma nħobb nagħmel anke nagħmel ħafna knitting, ġifieri ikolli xi ġurnata spidjata nitla' fuq, noqgħod ninnizzja u ninsa kollox. It helps you relax. Eżatt. Fiża jiena persuna vera nervuża, ħafna nervuża. Tħobb ħafna l-futbol ukoll. Ija, nħobbu l-futbol. Kif bdiet din il... Le, propjament, naħseb meta kont żgħira kont dejjem nilgħab il-futbol mal-kuġini, fimni minix xi futboler. U kont nilgħab mal-kuġini u kont nilgħab fit-triq tal-kuġin tiegħi kienet tilgħab ukoll plejer pjuttost tajba ħafna Dorjen huma. U konna nilgħabu flimkien u l-lum il-ġurnata ngħidhom Dorjen kompletu jimbdejt il-balet. Imma mindu kont zaħ kont nħobbu ġifiri mur il-ground u mur mommi il-ground u marħibib tiegħi ukoll. Ma nħobb ħafna l-futbol hija. Għalhekk dik tal-cheerleader mela ħarġet daqshekk naturali. Aħna infatti labna logħba futbol flimkien ukoll reċentament. Kemm batwalina timijiet. Għandna ritratt forsi nistgħu ntellgħu ritratt ukoll biex narawha konna. Kemm batwalina timijiet, Mela. Wara dik il-logħba ma xbajt Dejna nirrifjutaw it-timijiet. Jien ma xempilħatet niċċajta. Li ċemplu. ċemplu. Dik kienet logħba li konna għamilna fisem l-Inspire kienet organizzawa l-iskola tal-ħandaq tal-Ormi kienet idea vera tajba fejn labna logħba impersonatajiet kontra teachers tal-iskola. U kienet ħaġa vera sabiħa, iktar tard ukoll nkun nistgħu naraw ir-ritratt. Ma min iżommat li? Jiena Taljani u mal-Juventus. Mela bdejt isem il-Milan, għabba bejtu pjaċir meta tilfu dik it-3-3 mal-Liverpool. Ifimni, bħalissa jien Juventina, bħalissa xejn dwejja tilqinna wieħed imma m'hemmx tagħmelu. Jitlaqgħu jiġu oħrajn. Imma inħobb il-futbol, eżatt. Qabel ma nibdew din il-logħba, batu għalik mill-Awstralja. Kif inhi din l-istorja? Għidili malaj. F'Diċembru li għadda rċivejt message minn persuna Maltija tal-Awstralja u għalihom sibt li xi ħadd qed jgħaddini biż-żmien. Minn xaħat personali. Ija, batit li messaċ fuq Facebook ġviri ma nafx minn hija. U jinsu tattadini bizmin. Fejdi, stidnitni biex imur l-Awstralja, nintaqaw għal-immigranti Maltin, illa li ġiġi nintaqaw miegħi. Kienet sorpriża kbira li jgħet vipo jiena ġo l-Awstralja. U għallewa sibta li tattadini bizmin, imma mbagħad bqajna nitkellmu, bat li l-kuġin li jgħix l-Awstralja tċekk li naqra dijek kux vera jew le. Ma jmux ikun xi fake profile jew hekk, imma nispiċċa ħammur l-Awstralja. U issa ħammur l-Awstralja ħottubru li ġej fejn kont nintaqa' mal-immigranti Maltin temmek. Amazing, wow, what a nice experience. Ħafna. L-ewwel darba? Le, l-ewwel darba li sejjer l-Awstralja. Le, tieni darba li sejjer l-Awstralja, mort 17-il sena ilu ġifieri kont qed niżgħar ħafna, imma hija xi ħaġa li ma nasibx tiġri l kulħadd. Hija mix-xejn. L-ommi ngħidilha, ma, tintek sejra l-Awstralja. Għax iridu jintaqgħu magħha. Proset. Hija xi ħaġa sabiħa, kuntenta ħafna. Proset. Mela, il-logħba li jmiss jisimha botta u risposta. Ma stajtx nażel logħba ħjar għalik, ma se. Wait for it. Wait for it. Il-logħba hija sempliċi, għandi setta mistoqsijiet hawnhekk li tittamel tirrispondini malajr mill-ewwel. Ġi ma tiġ taħsibha li tiġik f'moħħok mill-ewwel. Tajda. Xej differenti mill-ħajja normali. Kultant nirrisponda qabel ma naħseb ġifieri. Ommi tgħidlek, naħseb u ngħid. Mela, lesta? Lesta. I'm ready. Are you ready? Yes, I am. Let's do this. Tlana. Għalfej ix-xita tkun kiesħa. Għax imxarba. Min xiex huma magħmulin ix-xadini? Mis-suf. Kemm għandek żmien? 13. Qed tieħu Għax teenager, għalhekk qedlek 13. Fes li teenager, fimt? qed tieħu gost? ħafna.
X'kienet l-ewwel kelma li għedda l-għodu? Il-ġa sebaħ. Fejn qiegħda tissaħba Mariah Carey? Taħt il-mejda tal-kċina. Ta' min? Tar-raġel jew maqsna fekandix raġel. Taħt il-mejda tal-kċina tar-restorant ġewwa l-Amerika. Li ismu? Li jismu huwa motti biex ma jaqbduhomx. Wow. Għax di hemm ħafna jiġru warajha. L-isem tar-restorant huwa Motti. Biex ma jaqbduhomx. Biex ma jgħabdu. Kemm tiżen id-dinja? Tiżen ħafna. Kemm? Aktar minni. Kemm? Naf. Aktar minni. Tunnellata. Ejli sigriet. Sigriet. Tiegħi. Non-uħor. Tonħor. Kif? Kemm iħobbuni dawn mistednin tiegħi li jiġu hawnhekk. Għalfejn wasalt tard illum? Għax ġamet ma ġiet tal-linja. Tagħmel reklam ħażin hekk għal tal-linja. Inti mhux vera wasalt tard illum. Le, jina bil-karozza tiegħi qasqat mużajt Mela tal-linja. skuża daqsxejn Mhux ruħek. ta' tal-linja le. Mela jina fax ħadd panċer. Semmi l-aqwa pajjiż fid-dinja. Malta. Semmi l-aqwa pajjiż fid-dinja barra Malta. L-Italja. Semmi l-aktar pajjiż ma toġbokx fid-dinja. L-iktar pajis ma tuġobx. Too long. Sorry. Għas sabiħa d-dinja. L-ewwel kelma tiġik f'moħħok meta ngħidlek il-kelma iswed. Irresistibli. Għax mustax toħroġ li. Irresistibli. Kemm kont naħlef li ħatajt abjad. Le, irresistibli. Huwa kulur li ma nistax tagħmlu. Jogħġbok. Huwa l-unika kull. La s-setu l-abjad huma żewġ kuluri, nistax tagħmlu hekk. Naħseb. Il-kulli l-oħra tista' tagħmelhom hekk biex Eżatt. nifhem. Ma kellek xart inti. Eżempju biex tagħmel kulur tista' tuża żewġ kuluri. Eżatt ħallathom, massi. L-ewwel kelma li ġik f'moħħok meta ngħidlek il-kelma abjad. Pur. X'għandek aptit? Bħalissa biċċaws biż-żejt, kisra. Il-karozzija qiegħda barra. Ijek titmur taħsili li hemm edha. Il-karozza. Anka tiegħi, vera għandi bżonn naħsilha. Mela mmor naħslu flimkien. Jaħslu inna noqogħdu ngħidu kelma, nagħmlu hekk. Car wash G service bej Bennu Pawla llum għal prezz ta' U le, xejn. xej, hekk, money no problem. Il-qattusa mara tixtri, Li kena tates. il-kelb mar jixtri. Għadma. Fej kont il-bieraħ? Il-bieraħ kont Barcellona. X'ilbiż biex torqod il-bieraħ? Baby doll. Ma nafx hekk fimx il-mistoqsija sew. Biex norqot li bil-baby doll, u. Għala le. Mhux ma' min irqatt. Mela jina għatma l-baby doll, inti bis-serjetà. Ta' bis-serjetà. Nifmek. Bil-baby doll! Dik li kollha Doll fimtek jiena, sorry. No, wux biddi doll, biddi doll. Mela jinta doll, bil-baby doll. Dik, xifon. Tal-aħħar. Qed tismani? Iżgur. Jien xi simni? Ben Kamil. The one and only. Għalli fuq bija prożet hemmhekk grazzi kbira lil Pawla. Etnere. Għax immaġinajtni fil-baby doll. Ma nafx, tħawat. Skużawni ħajkolli nibatkom għal-pawza għas ta' reklami għax minni xet il-laħħa. Ibqa' magħna għax fl-aħħar għandna logħba ta' froġa fejn jiena jew Pawla se nifqgħu bajda fuq rasna. Il-mulej miegħi, ibqa' magħna. Nilqawkom lura għall-aħħar parti tal-programm tagħna 2-2. Tibdex tmiss inti, tħallihom hemmhekk. Tista' ma tmiss jekk jogħġbu, ħallihom hemmhekk. Ħalli nimmiss il-bajt, please. Għax irid nħossi t-texture. Ma tinix ċans nitkellem. Ġejja tagħna.
Qabel ma nibda din il-logħba ringrazzja l-sponsors tiegħi. Il-tiġiġa li tatna l-bajt. Lil-Pierre Camel Hairdressing ta' Xari, lil-Pearl Spas, lil-Vision Opticians, lil-Bentana, lil-Milk Me, lil-iMedia Production, kif ukoll lil-tiġiġa li tatna dan il-bajt, kif ukoll il-mami ta' Phil li sajret dawn il-bajt li għandna hawnhekk. Mela, il-logħba diġà taf anti għandna 12 il-bajdaw, sewwa 8 minnhom mibsin, hard-boiled eggs, 4 minnhom nejja. Għallina misna l-baj. Inti ma nafx kif toħroġ bihom. Mela. Bdinti. Ma kif dejja. Għax aħna ladies first taw jew ladies before fej jridu nużawa. Allora kif inisib. Għabba l-bajt użaw intom. Allu minna tjara l-program l-ewwel darba għana ħanażlu intens nieħdu bajda nifqawa fuq rasna naraw min jirnexxielu ma jifqax Għax bajda. mankam li temissa tunħossuhom jaħarqu. Ma tindunax, jien provajtu kon onest miegħek u jiena ma ndunajx. Mela. Ma mi taffil, hi. Dal-boħra mill-lemna għatikka, ħaġa. Għaw, jizbaħ. Kull darba li ngħid ħanamilha din logħba ngħid u hija sal imbagħad meta tiġi biex verament tagħmilha. Naħseb jizbaħ jiena fuqek inti fuqi. Għaw, bil-bajt ġifieri. Għaj xammaru, mela kif x'mandra ħat tagħmel bil-bajt. L-aħħar darba niżil li hawn, mela. Lucky. Le, sa. Għaw, jintaf kem nitqazzu l-bajt. Għadik ma tafx kem nitqazzis il-bajt. Anka bajt swet? Għax l-swet irresistabli. Le, le. Ejja, saħli l-bajt. Imsaħli l-bajt, għara, kif taret il-bajt, Isek l-ewwel. Għax ħanejdlek, L-ewwel ta' u l-allor. Daqqa żgħira, mbagħad isek rġajt. Għal-faqaċ, għallum għamil fl-arja. Ejja, kompli. Jiena ħankun sports miegħek u peress li fqajna l-bajda mill-ewwel se ngħidlek best out of 3. Tajjeb għalikek, sa jew tiġik vera ħażina u tifqa' oħra. Knowing my luck. Jew għandna ħin, għandna ħin mela. Ġillallu kif qajt nipa. Ħana żelli tan-nofs. Inti ma bistabel? U issa ħakki kanka ma rakkemżon. Et għatta il-bajt midi. 1, 2. Jħana hominaw. Sinjuri, mid-dar tiegħekom jekk ġobkom ċabċipa kbira għal waħda bil-iktar nisa sports li naf ħajti. Nispera li wara l-lum ħadibqa. Tant jiena sport, għamur għall-Olympics. Paula. Kif għadalt mux tajbin għaw? Best out of 3, ġiviri, inti kull. Ma għanna la waħda ġaw iċċek. Tlana. Waħda minn għaw. Mela, waħda. Mela. Assista tejt. Ejja, jħas r-ban bimmi għaj. Imma jek terġa t-mizzi. Vera, nkun unlucky. Ma tindunax, ekku. Mux tinduna, nanti tinduna. Tinduna x'li tħossa li tlaq. 1, 2. Immisma, tal-għodu ma kienx hemm għandu. La, promise, ma konx ma nafx, ma għandix ideja. I promise you. Imma għazilit, inti għazilit jien, inti għazilit jien. Għazila, Għazila jiena. Aha.
Promis li ma... Poġġi għallura, għax forsi ma temminniex, taħseb li jena. Għazila jek trid, għazila. Le, saħna zila. Alright, ma taħsibx li naf, għax vera ma nafx. Issa mux li jemmem mistal fejn għalu, jinom mitej, fejn għalu bajta, għalu t-nej. Tlieta. Kem zanna fejn tlieta. Alright. Nistaw niklu għadik, jek trid. Taf xri ħawġa għal studio sana pa nissa. Ejja, ja ħasra. Mux li tin, ja ħasra. 2, 3. Ibsa. Ġitni wahda ta' 1, 2. Dażek, għax mux froġa għamlu għawek pasta carbonara għamilna froġa kejkiet. Grazzi. Kolla sib, kem wieħed wieħed. Wieħed kolla mak minn into. U kemm hawn erba'? Iwa nifqa' waħda mija kien forsi tkuni. U ejja ħallini. Ejja law għax għandi jekk nimxi nagħmlu mantra, ejja. Ħadd prova fuqi? Il-bajt kolla li għazlet, Pawla, insomma. Kolla li jien. Għastejda, mannis. Illa la bajt, kulliski. Pawla. Ej, għaxan kaġobni ħedi, Grazzi. Grazzi tal-istedina. Il-ħobbok. Anka jina. I love you, you love me. Vera? Nanek wala ma Nanek bil-bok. Grazzi lilkom il-telespettaturi tal-li rajtuna għal-darbora. Ibqabatu dal-messagġi ta'kom. Grazzi mill-qalb lill-iMedia, grazzi mill-qalb lil-Milk Me. Grazzi tal-li seguna. Nerġaw nil-taw nar it-tnej li ġej fit-8:15 fuq 1-2-2 fil-kien ma' Ben Kamil. Grazzi u s-serva tajba. Good night. Ciao. It's been years since I have found another way to turn my life around. Didn't know that dreams come true, even when someone has taken the best side of you. Side of you. It was like emerald. It was like emerald. It was like emerald. We were far too young. Il-produzzjoni ta' 2-2 tirringrazzja lil Fiat, Croce Bonaci Caterers, Index Furniture, Centro Moda, Cafe Cordina, MRCD, Aladino Carpet Center, Britannia Tours, Seamless, One Touch, il-magna li tiċċekkja t-sokkor fid-dem, Batline, Royalty Bedding and More, Vivens by Woodlab ta' Għawdex, iCenter, Coca-Cola, Rocks Group,